F'Diċembru in-numru ta' persuni fuq ir-reġistru tal-qatt kompla jonqos minn 4.2% għal 3.6%, tnaqqis li wassal biex Malta għandha it-tieni l-inqas rat ta' qatt fl-Unjoni Ewropea. Kienet biss ir-Repubblika Ċeka li kellha rat ta' qatt anqas minn ta' Malta b'2.3%. It-tnaqqis qawwi fil-qatt f'pajjiżna qed jinħass l-aktar fost iż-żgħażagħ. F'din l-età kien hemm tnaqqis ta' 2.2% fin-numru ta' żgħażagħ qiegħda. L-Aġenzija tal-Istatistika tal-Unjoni Ewropea il-Eurostat qalet li l-qatt fost iż-żgħażagħ niżel aktar minn 10% meta imqabbel ma' Diċembru tal-2016. L-istatistika tirreġistra wkoll tnaqqis fin-numru ta' nisa fuq ir-reġistru tal-qatt. Din il-persentaġġ niżel minn 5.1% għal 3.7% meta imqabbel mal-istess xahar is-sena l-oħra. Bil-miżuri li implementa u li tikompli implementa il-Gvern qed iwasslu biex aktar nisa jidħlu fid-dinja tax-xogħol. L-ogħla rat ta' nies qiegħda ġiet irreġistrata fil-Greċja b'20.7%, segwita minn Spanja b'16.4%. Fiż-żona euro il-qatt jinsab fil-livell ta' 8.7% jew ftit aktar minn 14 miljun ruħ.